Malta ingħatat ċertifikat pożittiv ieħor, din id-darba mill-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's. Fl-istħarriġ li għamlet dwar pajjiżna, Standard & Poor's reġgħet ikkonfermat ir-rating ta' A- għal pajjiżna bid-tbassir pożittiv għall-futur. Fl-analiżi indipendenti tagħha, Standard & Poor's qalet li r-rating li tat lil Malta huwa bbażat fuq tkabbir b'saħħtu flimkien ma' surplus u titjib fid-djun tal-Gvern. Madankollu, fil-waqt li notat li l-ekonomija miexja fuq ritmu tajjeb, qalet li Brexit jista' jħalli xi effetti fuq dan l-andament. L-esperti internazzjonali qed ibassru li tkabbir ekonomiku bejn din is-sena u l-2022 se jilħaq madwar 4%. Fost il-proġetti li kkontribwixxew għal dan it-tkabbir kien hemm l-investiment fis-setturi tal-enerġija u fl-infrastruttura tal-pajjiż. Standard & Poor's innotat li l-andament ekonomiku ta' pajjiżna ħaspinta tajba l-qoddim tul dawn l-aħħar 5 snin, bil-prodott domestiku gross il-aħħar ir-rata ta' 7.6%. L-esperti sostnew kif l-ekonomija kienet iddominata minn iżieda fit-turiżmu u ħolqien ta' servizzi ġodda fil-loġistika u l-iGaming. L-oqsma tal-arti u d-divertiment ukoll raw żieda notevoli tul dawn l-aħħar snin. Din l-Aġenzija bbażat ir-rapport tagħha wkoll fuq il-materja li d-dejn kompla jonqos, filwaqt li l-Gvern imbarka fuq numru ta' riformi li waslu għal tnaqqis fil-kontijiet tal-enerġija u żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. L-analisti qed jistennew li wara dawn ir-riformi, il-Gvern se jaħdem biex jindirizza inugwaljanzi oħra u jtejjeb is-sostenibilità tal-finanzi pubbliċi. Innutaw ukoll kif ir-rata ta' qatt naqset għall-inqas rata f'20 sena u minkejja li tradizzjonalment ir-rata ta' parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol kienet baxxa, riformi li saru fl-aħħar snin għamlu tajjeb għat-titjib f'dan l-aspett. Intant, fis-stqarrija l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna laqa dan ir-rapport u qal li huwa sodisfatt li Standard & Poor's hija lesta li ttejjeb ir-rating ta' pajjiżna fis-6 xhur li ġejjin. Dan ġala darba li l-Gvern ikompli jibni fuq is-suċċess ekonomiku u b'aktar tkabbir ekonomiku u tisjieħ tal-istituzzjonijiet fis-settur finanzjarju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.